Kienet perit fejn qatt kont nobsor. L-akbar xewqa li kellha kienet li xi darba titqabbad tippjana binja li tibqa' tifkira tagħha, marka li ħallit warajha f'din id-dinja. Bħalma pitturi ħalli patrimonju ta' kapolavuri li jibqgħu jintirtu minn ġenerazzjoni għall-oħra. Bħala kittieb li qiegħed biċċa minn ruħu ma' kull kelma li jonqox fuq il-paġna l-kodba li jikteb. Huma propju binja mill-isbaħ u l-ħsus ta' diversi kittieba li se jagħtu gost lill-udjenza li l-ġimgħa d-dieħla tagħżel il-Festival Letterarju għal serata ta' divertiment. Fejn is-soltu nassoċjaw lil Forti Santirmu mal-Kavallieri u l-Assedju, il-ġimgħa d-dieħla l-Forti se jkun moni bil-kodba u bl-awturi. Il-Festival Letterarju 2016 se jinkludi 12 l-awtur u awtriċi minn pajjiżi differenti li se jeżibixxu l-kitbiet tagħhom lill-udjenzi lokali. Dwar dan kellimna Adrian Grima li ta' kull sena jgħin fil-koordinazzjoni tal-festival fejn spjeganna wkoll kif dawn l-awturi ġejjin minn pajjiżi lilin mill-Mediterran. L-ikbar isem huwa Elias Khoury, dan l-awtur dan romanzier Lebanis ismu Elias Khoury li kiteb romanzi li jitkellmu ħafna drabi dwar il-gwerra ċivili li kien hemm f'Beirut, però huwa wkoll intellettwali Arbi f'dal-każ Nisrani magħruf ħafna għaliex jikteb ħafna dwar is-sitwazzjoni fis-Sirja, assoċjat ħafna mal-istorja u mal-traġedja tal-Palestina, x'kiteb ħafna fuq hekk. Apparti rakkonti li joltu ħafna lis-soċjetà moderna xi tirriflettu d-dinja tal-lum, l-udjenza seddu wkoll spettaklu ta' poeżija performattiva. Għandek il-Mark Nair minn Singapore li huwa performance poet, speċi poeta li jippreżenta l-poeżiji tiegħu bħalli kieku kantant biex ngħidlek, hemm Samantha Marenson, il-Franċiża ta' oriġini Arġentina, li wkoll għandha dawn il-kwalitajiet li tippreżenta l-poeżija tagħha b'mod ħaj ħafna. U din is-sena għandna isem kbir minn Malta, Daniel Massa, li reċentement ippreżenta l-ewwel ġabra tiegħu bl-Ingliż, Barefoot in the Salt Pans, però waqt il-festival se jippreżenta l-poeżiji tiegħu bil-Malti. Dawn huma biss ftit mill-mistednin internazzjonali li se jagħtu spettaklu lill-udjenza b'awturi u poeti oħrajn ġejjin mill-Iran, mit-Turkija, mill-Marokk, il-Libanu u t-Turkija. Apparti wkoll awturi Maltin bħal Rita Saliba, Mark Vella u Abigail Zamit. Iżda kemm il-festival se jħaddan insna differenti skont minn fejn ġejjin l-awturi, il-lingwa Maltija u dik Ingliża xorta jibqgħu il-qofol tal-avveniment biex udjenza Maltija tkun tista' tapprezza x-xogħol siewi u ta' preġju li se jkun offrut mill-25 sas-27 ta' Wissu. Ħanisimgħu il-Farsi, il-lingwa tal-Iran, ħanisimgħu l-Arbi ta' Elias Khoury, ħanisimgħu diversi lingwi, però primarjament il-festival huwa bil-Malti u bl-Ingliż.